It-tieni edizzjoni ta' The Malta Illuminated Trail bdiet tittella ġewwa l-Palazz tal-Verdala fil-Buskett. Il-Palazz tal-Verdala ser jinbidel f'pajsaġġ tal-miliet. Bosta strutturi tal-miliet se jkunu mixewla matul il-lejl. Dan fil-waqt li wieħed jimxi madwar il-pajsaġġ waqt li jżur postijiet differenti tal-attività. Parti minn qlieħ minn din l-attività ser ikun qed imur għand il-Malta Community Chest Fund u donazzjoni se tiġi ppreżentata fl-istrina. Il-pajsaġġ imtella mis-settur privat ra l-kollaborazzjoni tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu hekk kif dan ser ikompli jżid mal-prodott turistiku li pajjiżna ser ikun qiegħed joffri matul dan iż-żminijiet ta' festi. Iċ-Chairman tal-MTA Gavin Gulija saħaq kif din l-attrazzjoni qed tgħaqqad l-istorja mżewqa tal-Palazz tal-Verdala mal-kreattività tal-pajsaġġ li mistenni joffru esperjenza unika. B'hekk minkejja l-isfidi li jaffaċċja s-settur turistiku ta' pajjiżna dan xorta waħda qiegħed isib modi kif ikun kreattiv bilan li wassal l-aqwa prodott. L-imprenditur Matthew De Giorgio li qiegħed jorganizza din l-attrazzjoni saħaq kif minkejja l-isfidi marbuta mal-pandemija. Xorta waħda kabru dan l-avveniment fewaqt li nnota l-kollaborazzjoni mal-gvern li qed tħalli l-frott tagħha. Is-sena l-oħra għamilniha ġo post differenti għax għamilniha drive-thru, dis-sena ridna nagħmluh walk-through u ġejna fil-area tal-Verdala. Ovvjament mingħajr l-għajnuna tal-gvern ukoll magħna diffiċli biex tipproduċi affarijiet bħal dawn. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo iddeskriva din il-ħidma mas-settur privat bħala waħda importanti għas-suċċess ta' pajjiżna. Is-suċċess tas-settur turistiku huwa grazzi għal kollaborazzjoni mill-qrib li nsibu wkoll mas-settur privat. Waqt il-pandemija ħdimna mill-qrib ħafna mal-privat biex naraw illi ma jaqaħat lura. Issa lantana huwa illi waqt iż-żmien ta' rkupru naraw il kulħadd jimxi l-qoddim flimkien biex is-suċċessi illi niksbu bħala pajjiż ikunu s-suċċessi tal-poplu Malti Wawċi kollu kemmu. The Malta Illuminated Trail se ddum miftuħa sad-9 ta' Jannar.